Ix-xahar li għadda l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta irreġistra moviment ta' kważi 530,000 passiġġier. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 7% meta mqabbel mal-2019, is-sena ta' qabel il-pandemija u l-aħħar sena rekord għas-settur turistiku. Fi stqarrija mill-Ajruport intqal li l-aktar jum impenjattiv tax-xahar ta' Novembru ħabat mal-vaganzi ta' nofs it-terminu tal-iskejjel fl-4 ta' Novembru. Dakinhar għaddew mill-Mittjar Malti aktar minn 25,000 passiġġier. L-ajruport qal ukoll li d-domanda qawwija għall-ivvjaġġar waslet għal sit load factor ta' kważi 85% li qabeż ukoll il-livelli tal-2019. Intqal li l-Italja, ir-Renju Unit u l-Ġermanja żammew posthom bħala l-aktar 3 iswieq popolari. Is-suq Pollak ikklassifika mal-aqwa 5 għall-ajruport hekk kif f'Novembru 92% tal-postijiet disponibbli fuq titjiriet minn 7 destinazzjonijiet Pollakki kienu mimlijin. L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta diġà bassar li se jkun qed jagħlaq is-sena b'rekord ta' madwar 7.8 miljun passiġġier u n-numri ta' Novembru jikkonfermaw l-irkupru b'saħħtu li kellu pajjiżna din is-sena wara d-daqqa tal-pandemija 3 snin ilu. Dan anke wara li nhar l-erba' il-Prim Ministru Bertabela tenna li pajjiżna qabeż il-medja Ewropea fit-turisti li żaruna skont l-aħħar ċifri, waqt li Malta wkoll diġà għandha rekord akbar ta' turisti minn dak fl-2019.